jistaw il-Parlamenti Nazjonali joqorbu iżjed lejn l-Unjoni Ewropea. Kienet din it-tema ewlenija waqt laqa li saret it-tnejn filgħodu u li għalija attendew il-Presidenti tal-Kumitati għall-Affarijiet Barranin Ewropej fiħdan il-Parlamenti tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Luciano il chairman tal kumitata tal affarid Barranin u Ewropej f'Malta, sostna li l-Parlamenti Nazzjonali għandhom ikunu iżjed attivi mill-aspett diplomatiku u kien għalhekk li fuq l-aġenda kien hemm temi li jħasbu ċittadini u li dwarhom eventualment iridu jitres u l-konklużjonijiet. Ovvjament isiru diskussjonijiet ta' importanti importanti bħalma se jkollna fuq il-Brexit, fuq l-State of Play meta nintaqgħu issa u ukoll dik ta' ħaġa naħseb suġġetti importanti il-migrazzjoni u kif aħna bħala membri parlament parlamentari rappresentanti tal-popli fl-Unjoni Ewropea rridu waslu l-messaġġ tal-popli tagħna li nirrappreżentaw lill-Kummissjoni Ewropea u l-istituzzjoni tkollha tal-Unjoni Ewropea konklużjoni jiż dokument li tagħha l-aħħar idu nipreparaw aħna hawnhekk ukoll. Il-laqgħa kienet indirizzata mill-Speaker tal-Kamra tal rappreżentanti f'Malta Anġlu Farrugia li rimarka kif il-governanza nazzjonali fl-Istati Membri tilfet it-tama fil-proġett Ewropo. Sostna li huwa l tal-Parlament li jippromuovi id-dialogu u l Yeah. Uwa ma sempliċi, li l per prioritajiet u t-għelem anka per ċenti, li il-ċittadini kun l-uktar sej daklu l fl-Europa. L-Europa għanda t-fem aktar il-ċittadini. U għallura il-leġizlazzjoni kolla europeja, apparti il-tratata l-Izbon, etna raw il-modelli kif u għeti aħjar il-Parlament Nazjonali kolla maktar sem fit-mesċija l-aħħarija tal-Europa infisa, il-mod kollettif. Din id diskussjoni hija parti mill program tal-Presidenza tal-Kunsil tal-Unjoni Europea bid-deputat Prim ministru Louis Grek sostna li kien biex-xira li kun diskuss kif iċ ċittadini Ewropej jifmu u jajxu wahjar il-proġett Ewropow. Punt principali li aħna l-provajna l-indirizza uħija li iċ mish ċittadin li ħajemmen fil-proġett ma la jenudli. Allura il-prioritajiet taħna jikonċentraw dakollu l-expectations li għandu ċittadin, l-sebijiet li għandu ċittadin. Għana etnajlu din għandha tkun il-tema principali, il-tema li ġi pre-unjoni, il-tema tħana jgħar-unjoni, il-tema ġi unjoni bejn il-ċittadin u l-Unjoni Ewropea, pero għanki un-reunjoni bejn il-membri stati infusam.